Somma l-program ta' Abel tal-Aħħar. Illum tispiċċa l-avventura żal-ġimgħa d-dieħla ikollna l-finali ta' Licorice fejn xi ħadd mill-partiċipanti se jirbaħ din l-edizzjoni ta' Licorice the Berber Kingdom minn ġewwa l-Marokk. Hemm ħafna eċitament, kulħadd eċitat speċjalment anke l-partiċipanti u nittama' intkom it-telespettaturi għaliex żgur se nagħlqu l-programm bil-kbir speċjalment l-avventura tal-lum li għandna ħafna ħafna x'norukom. Iżda importanti tkunu tafu li l-lum l-aħħar ċans biex intkom tivvutaw għall-parteċipanti kollha. Ġifieri, jekk intkom tħossu li għandkom trebħu lil xi ħadd minn dawn il-parteċipanti bħalissa qegħdin jidhru l-ismijiet u kull isem għandu numru abbinat miegħu, tistgħu iċċempru minn linja fissa tat-telefon jew inkella mill-mobiles tagħkom għall-parteċipanti. U fl-aħħar tal-programm jingħalaq assolutament għal kollox it-televoting għal din is-sena. Iżda fil-programm illum, Licorice se jieħu il-parteċipanti ġewwa l-akbar erin fl-Afrika. U hemmhekk se jagħmlu sport estrem magħruf bħala caving. U mhux sija jew satej, iżda għandhom madwar 8 sigħat f'dawn l-erin fid-dlam ċappa. Hija xi ħaġa diffiċli ħafna, speċjalment għal dawk in-nies li jħossuhom kastrofobiċi, jiġifieri verament mhux faċli. Ovvjament aħna provajna minn flok immowtu l-avventura nħallu l-aħjar għall-aħħar biex nħallu lilkom biex tivvutaw fil-vera sens tal-kelma min ħaqu jirbaħ din l-edizzjoni. Bħalissa l-parteċipanti jinsabu ġewwa Fez, l-akbar belt fid-dinja li fiha ma jisaw xitlu karozzi. U hemmhekk ħa narawhom għaddejjin ikomplu l-avventura tagħhom minn hemmhekk. Fil-programm li għadda. Nħares li l-baħar nispera li ma jarsaqx l-għaw. Għajna, omer reġat l-għalina. Għon iġru, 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 iġru l-estu. Jena naħseb il-baħar, ħajt laffi d-iħor, jek jiet laffi d-iħor, jgħaj jindek. Ġajna, għan d-dettaj. Wasanna għal eliminazzjoni oħra. Din id-darba is-sistema ħad tkun differenti kif il-persuna jew persuni ħajġu mażuni. Intom ivvutajtu għal persuna diġà li kellu l-immunità minn dan il-vot li kien Edwin. Li ħa nagħmel huwa li ħa nsaqsi l-Edwin li ħaj salva persuna oħra biss, waħda biss. Dik l-istess persuna ħad tkun qed issalva persuna oħra. U nibqgħu għaddejn hekk sakemm jispiċċa l-eliminat fl-aħħar. Tidżminilu, Licorice ġab sorpriża u hekk, ġab il-Morgan, u kontu tafu li Morgan mhuwiex wieħed mill-parteċipanti. Morgan ma kellu l-ebda idea sa meta kien ħajt miegħed magħhom hawnhekk, u l-lejla stess ħajmur lura Malta.
Klaudi ħalli fidejk, jekk tixtaj tisem, jew tajt ir-raġunament tiegħek għal kif għażilt dik il-persuna ħadd elimina. Hawnhekk hawn l-isem tal-persuna eliminata. Ma tafu kien diċiżjoni ħafna ħafna diffiċli ver kont ma kont close intom it-tnejn. Naħseb jien taħt tisa' logħba kontr jien sa ma jien naħseb tien għax il-aħjar għattin li tmur Charlene id-dar. Sorry, sorry, u sorry. Charlene, l-avventura tiegħek tispiċċa hawnhekk. Tista' titpakkja, ħadd mur għalej Marta ma' Morgan. Sorry. Min dan il-programm u l-programm tal-ġimgħa d-dieħla li kirx teċda li jkun ġeneru, speċjalment ma' dawk in-nies li jidħlu fuq il-Facebook page tagħna. Għaliex dawk in-nies il-ġodda li jikklikjaw like fuq il-Facebook illum se jkollhom ċans jirbħu xi rigali li kirx se jagħżel xi part xi nies li minnkom li jikklikjaw like u tirbħu bosta rigali magħna hekk fuq il-programm. Tkompli l-logħba ġewwa Fez, infakarkom li l-ġimgħa li għaddiet il-parteċipanti kienu qegħdin. Ġewwa din il-belt Fez, l-akbar belt fid-dinja fejn karozzi ma jitlux. U li kirixthom 500 dirham li jiġu jisu madwar 45 euro u dawn ridu jixtru l-ikel għall-grupp kollu. U ma mellhomx restrizzjonijiet jiklu li jridu, jixtru li jridu u għandhom ħin kemm iridu. Iżda importanti tinnutaw li l-istorja ser tkompli u interessanti kif se tkompli għaliex importanti tinnutaw l-ewwel nett li Jana għandha fobja qawwija mill-għasafar u kull tip ta' annimal li jsir. U apparti minn hekk f'dan il-ġen kollu ma jippjanaw se jieklu se jixtru. Edwin u Cassandra nikklaxxjaw. Il-parteċipanti jinsabu fl-akbar belt fid-dinja li ma jistgħux jitlu karozzi fiha. Kirix it-tjon ftit flus biex jiklu li jridu mis-suq. Hekk kif jgħaddu meħdejn xi sridaq ħajjin ma jirrealizzawx li jana titwerwer mit-tjuru mill-għasafar. Ġumbato, maħna qasat minn duna għax xetta. Strajjen, ma rajtom. Vera ma rajtom. Ħati kan ġibu l-skewer, street skewer. Taħħax libsa. Libsa. Ma xandu l-ġumbato. Irriġ, għati kif taħidu jti. Vera, ġentis, għasmujde, ek. Eħe, fobja għandi. Jena ħamir, il-bed qasat xol wahdi. Feder fobja, vera. Eħe, pidġin fobja għandi propja, ma nibżam l-ħamir, Wara l-incident, jinqala ħafna tensjoni bejn il-grupp. Il-ħin kollu niġġieldu, man, il-ħin kollu ma nisfux. Ħadd mod jagħti ċans il-xuxin diki. Min irid ikoll il-ħelu, min irid ikoll l-ikel, imma rridu naraw li l-ħelu mhux kulħadd iħobbu. L-ewwel għadna niklu l-ikel u mbagħad niklu l-ħelu. Jew li Pawli biss inħobb imma nista' nimla żaqqi b'xar ġara li erba' kien ma nimla żaqqi sew jiena. Tradizzjonijiet ta' dal-pajjiż. Ma nħobbhomx it-tradizzjonijiet tal-pajjiż, I'm sorry. Allura naqtu it xi mod għandna xi mod tiegħek x'inha tal-pajjiż ukoll nixtieq indoq. Davinja li tul din l-avventura kollha dejjem issapportjat lil Cassandra tgħidilha li trid tikkalma. No,
Fiex nikkalma. Edi gertelli jett għadpalla jinti bis. Impalla jina bissa sejtkom li jettam il-chicken skewer. Mina tipalla? Mina tipalla? Mena mżon għadu nġudu fuq li. Ma xieġi veri ritni kol xaħġa li jridu jikol ħatjon? Edwin ma jiflaħx aktar u għall-ewwel darba fl-avventura taq biżlu. Ma nix Bajt għawnek, li għed narratti mill-ħin kullu jġiela. Dak, bis, għax bajt. Sej, unni ta' veru, men. No, no. Uġura, ġa fatta kollok, mux tajab konnedin. Maduni, għalli minnawni, kamlu li f***in bieġir, men. F'dan il-punt, l-ikrix id-deċidi li minnu fih kulħat jirritorna immedjatament lejn l-akkomodazzjoni. Sumo, rutneja li nqas nixxu għal kulħatta. Le, għandu raġunu, daqseg ġibdeħbi, dejna daqseg. Da kollu ħabba rawli Pawli. Fredrik jinnervja għax baqa bil-ġuħ. Le, nitlaq jien il-lejla. Le, nitlaq jien. Għanna ċans ikunu nis menu. Għax asfal, asfal, zar men. Kassandra tiskuża ruħa mal-kumplament tal-grupp. Għal-veru sorry, jek fattaj tilkom l-plan, skuża ruħi, eh? Mux inti, bisu jinxat li kol-ħeru, sorry. Ġiti, mux kolħad baqa bil-ġuħu s-sess. Ma nistabartiex bil-ġuħu s-sabi ħasada fil-ħodu? Emma, għanzi kolla ta' fuq jem nikon? Emma, xħan għamlu s-sek? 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 We're just having fun. Edna, tinnis sanet kalmu għada, kif nitilqu minnu? Għax tafx nispiċċaw nissa? Bil-ġuħ u barra, fil-bart. Għaqta għawassa. Isman, ħares lejjem ma. Meta tibda toffronta ruħek qudiem in-nies, tajtu rritek nagħmlu hekk nagħmlu naf l-issaqsi tieni ċans. Imma bla ma taf tkun qed iddejja ilta madwarek. Inti għax inti l-karattu tiegħek hekk. Meta ħanċarġu tal-ħotel x'għad tkellmu, anzi kulħadd bidej illum mal inti. Mhux qed nirreferi għal hekk. Eh, ġifier kulħadd. Għati ċans la. Jaħod sa kien hemm diskwit fuq farka. Ma hemm ġlied taf kemm iħobbok għedu taf kemm ħass. Anke jien, mhux anke jien bejt. Għas missiri ma jgħet ma uċċin. Ta' għilħi ma titkellem, ġimx ma taqlax iktar paroli. Għana għat kienna l-ħelu, unbat kienna li kien, mux l-għu l-ti kolli kien, unbat ti kolli l-ħelu. Ma konni l-grup, men, nifsiet, niftiemu, mela l-għu l-li kien, unbat l-ħelu, unbat forsi iġi l-kafe għan kol fl-axħal. Mux ħabba rawli Pawli, ġilidna jina. Mux ħabba li kien ġilidna. Għax dejja għatilku li l-eku l-ħattijuħar, għan veru. Mux sella semmejt li li. Biex tparla? Għax u għal semmejt li kulħat. Ma għallura la semmejt li li bil-rispet kollu. Izzi! Ħana ġek għalbi fi kulħat. Għat li kretjen, mux li l-għak bis. Edwin jiprofa jitkellem ma' Kassandra. Jien il-karattru tiegħek nibqa' ngħid u ħanajlek fuċċek, jogħġobni u ħalleh kif inhu, għax bniedma tal-ġinn.
Imma jekk aħna tim wieħed, li kien ixejlna lilna, ma ninfirlux. Mistaħadna misna żilna leader, misna rġajna żilna leader bħala leader u ma kienx ikollna da trabel. No, flikel, flikel, jien stess għad, flikel inti leader, Kassandra. Inti leader flikel, għax inti tiddinja tajjeb ma' n-nies. Inti għara għandek karattru li meta tisplodi tisplodi, jina l-karattru tiegħek li dħallu hekk. Jo ġobni qalbi. Taf l-akku ta' żinnajki, I'm very sorry Edwin. Don't tell me to lower down higher up. This is my character, man. Qed tara xtejlek billi jagħtlek għal ħalqek jiena ma offendejtek xejn. Mod kif tajt għal ħalqek persuni inti raġel jiena mara. Għal ħalqek dejt Edwin u bdejt tagħmilek bidejk, jien ħadd ma jagħmilek. Għal ħalqek dejt ngħidlek. Ma hija ħadd ma jagħmilek. Dak il-punt. Jiena mbagħad għandik it-tip ta' karattru li ħadd ma jagħmel leħnu miegħi. I'm very sorry. Ġox tajt li jiena qallajt il-ġlid kollu ġol grupp. Jien qallajt il-ġlid kollu biex jiddu sal-aħħar. Dak mhux jien deċidi. Min ikol qed jara t-television u mbagħad jaraw. Inti għadta. Min jara t-television jaru għad min. Imma inti hekk għadt. Imma mbagħad inħallu f'idej il-pubbliku jar jiddeċidi hu min jaqla' l-ġlid, mhux kara. Jiena żgur fil-fond ta' qalbi naf li mhux jien naqalgħu l-ġlied. Rajtu emmek titwaqaf il-loba mill-ikrix jibatu lil-kulħadd lura id-dar mingħajr ikel minħabba dak kollu li ġara. L-għada filgħodu l-ikrix se jieħu dawn il-parteċipanti fil-qalba tal-belt li hija Fez. U hemmhekk se jittieħdu f'dal-post li jissejħu Tanneries. Tanneries huwa l-post fejn il-ġilt tal-annimali jiġi miżbuħi su bl-idej, jituħ il-kulur, jiex ħaġa verament sabiħa, jiex esperienza tittejxa, għax mux tarabbis, imma t-somma, jiex esperienza inkredibli. U hemm xi parteċipanti li se jkunu qegħdin jaħdmu f'dawn it-tanneries u jippruvaw jaraw il-ħajja ta' dawn in-nies li jaħdmu f'dan il-post li xi ħaġa mhijiex verament faċli era. Filgħodu li kien ixieħu l-parteċipanti fil-qalba tal-belt. Hemmhekk sal-lum il-ġurnata għadu jsir xogħol partikolari ħafna. Jaslu fit-Tanneries, post minn fejn il-ġlu tal-annimali jisiru l-isba ħaffarijiet kollha kuluri. Din ġewwa Fez, apparti kif kont qed nesperjenzaw sissa li ma jistax jitlu karozzi, dal-post magħruf ħafna mad-dinja kollha ħabba dawn li jgħidulhom it-Tanneries. Fejn fihom, prattikalment, jaqbdu l-ġlud fost ħafna affarijiet oħra u jtuhom il-kulur. Jiġifieri t-twaq li l-affarijiet naraw dak il-kulur vera riċċ ta' Marokko, ħafna minnu jsir hawnhekk stess. Xi ħaġa li ħanagħmlu unika li naħseb l-ebda turisti u l-ebda ħadd rari kollhom l-opportunità li jagħmlu huwa li ħanaħdmu aħna magħhom għal-lokali, man-nies lokali, u din hija xi ħaġa li għandna napprezzaw ħafna xilħadd ma jagħtu permess. Għandi bżonn Iljana, Claudia, Audrey, bżonn Simon u Edwin. Għalissa forsi qed tieħdu qata u xomu rriħa hawnhekk, imma nassigurakom li ħatmorru l-Marti t-rakkontaw li kerkom dell-esperienza. Il-proċess biex il-ġlud jitnatfu u jingħataw kulur għadu identiku għal dak li kien isir fi żmien il-Medjuevu.
il-parteċipanti l-istess bħan-nies li jaħdmu f'dan il-post ikollhom jagħmlu dak kollu li jirrikjedi biex jitnatfu l-ġlud. Riħa qawwija tal-ġlud tal-annimali tikkontrasta mal-kuluri li ntużaw fil-proċess. Nasu fil-ilma vera? U t-għuħt jgħat fuq ħafna ġiet, xiex fuq? Le, jgħat fuq tarf daqsek, għeti, għeti. Għax ma tibqa' niżel? Eh, jibqa' niżel. Minnaħa u minnaħa oħra fuq daqsek qed inħossom saqajja. Ejja, esfel ma hu xejn. Drak. Imma xi tagħmel meta xi sieħu l-jum ħallew? Naħseb fond jien. Alright, ta' drajna naħlu. Apparti l-inti jena u l-bakiesa. Imsikin, eh? Imsikin. Bejt nitlob il-mulej. Xma nisma xissini. Ta' bil-tej kasi. Ziqlem u ziqlaw. Għamel id-dejke. Min? Ek, u maw, le, tinzil xek, le, tinzil, ek, ma' bint għajta. Oh, il-mukisa! Bint saqbat Frizat, vera frizata. Laħ. Taħħa, Edwin, naħra! Mara! Oma jiportanin xħet il-frizza roħija! Ustanit lax meħħa il-frizza. Fizzikħan il-klassa. Għateni dejk. L-akbar inkwit ta' Klaudja huwa kif ser titnaddaf wara li l-estiet ix-xogħol. Jaqgħu mhux naqgħin. Jaqdek x'inhu? Poġġi jaw, hawnhekk ma dik. Xi kumand m'għandix issa biex nimsu saqajn hawnhekk. Ġilek, bilim xara, ma jisek għed tħoss handbag dawk jew portmoni li jkollu l-pil. Mux li jkollu l-pil, jisek tkun tal-ġilda propja, jkun bil-pil, pil, mux fer. Eh, orra. Jisek kif tħoss u jek. Eżat, tablu għazza miggas ikun. Jitterem u koll, għed nistur di ġurtina. Għara xit minn taxin sija ma niklux, għed xan nibdaw bil-breakfast il-ġurnata. Sikken daw xie batu, xie bukka, t-maw t-batija, kien batu n-ni savu. Oli maj golovo, dila maj golovo. Edwin jiddispjaċċieħu jibki għax Cassandra qed tirrifjuta li tkellmu. Biex nimur id-dar wara d-dar. Mhux ma tgħidx tkellimni. Jiena li hija normali, nkellemha normali. Jien ma tgħidx tkellimni, jiena ġiet stamiltek tal-grupp kollu. Għax biex bajt li nkollu dan il-bajnietna. Għalek, konna vera close ta' xurġin.
Jiwa għara kolla ġattu l-ġittaħ. Firmu nix pa t-dboċ, ta' sekk. Ma t-ħodiċi, ta'? Ma t-ħodiċi. Prova, t-prova t-ħena, ma t-ħodiċi. Jibbaq dajbaq jibbaq taħħa, taħħa. Ver, jina l-bina t-tela, t-tela mux fer, t-ġiġitaj għat-tunej, t-ġiġitaj minn t-tifla taħħa. Izzi, għasħiru, t-ġiġitaj għat-tunej, t-ġiġitaj għat-tunej għommi. Da, ma ħassajta jen u għis. Mir t-jamel id-dita u li t-ġiġiex. Ma ma t-kors, min t-jamel id-dita u jġiġiex. Sakemm ikomplu jimxu u jgawdu żbuħija ta' din il-belt, Jana terġa' tara xi srieda. Edwin, diwa persuna sensitiva, fna jibdaj dispjaċi dwar dak li kun ġara l-lejl ta' qabel. Fil-fattu ma' u mixin l-ura jibdaw jitkelmu ftit bejnietom u jiddiskutu dak kollu li ġara. Li kriex mek jiddeċidi li tihom ċans li jiklu, sinsew xilom sijat twal, jek mux ġranet ma jiklu, ra' il-ġu, hissa laħa il-pik tijaw. U jiddeċidi li l-flus li ma' nefquċ il-ġunata ta' qabel, jitihom ċans jofquħ, bis fi 15 minuta, ġifir fi 15 minuta dawn rridu jiklu u jixtru malaj li kell taħħom ta' ġurnata. Waqt li mexxin lura, Cassandra u Edwin bil-kwiet jiddiskutu fuq l-argument li kellhom. Qalbi, jiena għalek, jiena xbajt bil-ġlied kollha bejnietna. Bejnietna. Il-bieraħ kien il-mument. Il-bieraħ kien il-mument fejn splodejt. Splodejt miegħek. Splodejt intertajt miegħek. Hawnhekk so? Ebba l-affarijiet li bdejt tajt inti? Le, ma sorry. Għax kont qed nitkellem ma' ħabiba tiegħi? Le, jiena marriċ il-ħamġek u aktar il-ħamġek, qed ngħidha hawnhekk fuq di. Jien marriċ il-ħamġek. Dik l-importanti, laqas nistgħu kellek, laqas nitkellem fuq il-kamera. Jew jien xi portani mill-kamera, anke kif titkellem il-pubbliku jkun jaf. Jien miegħek qed nitkellem mhux mal-pubbliku. Jien dalgħodu messijaj taf ma ġejx tgħidli l-good morning, ħassoltu. U ja ħasra ħafna. Ġiet tiegħi m'hemm għajtni għan. Għajtni għan. Għana xamilt, men. Għalta, għet najde kaxat li kien hopp man hoppx il-ħelu, men. Ija, ma jien lajtu ġriġu l-grupp Edwin. Irrispondejna t-insaqsik domanda. Jien għalek għat li kaxat li kun bat jiddeċi d-dunni. Xin nis, jien li l-ek t-insaqsi, xin li t-insaqsi xin nis. Ħafna minnu jiju. Ħafna minnu, għarajt. Ħafna minnu jiju. Għarajt. Għet l-ek il-verita. Sinċir. Daqsek bisri t-tankun għafina. Li kriex id-deċida li tifom ċans ieħor? Yes, we love you. Nafu li għandkom il-ġuħ. Forti d-darba l-budget naqas. L-istess regoli jibqgħu jaħdmu, ġifieri tibqgħu tibqgħu grupp u tixtru biss mill-istalls jew fuq barra ġi ma tpoġġux bil-qiegħda. Kull ma għandkom huwa 15 minutes biex tixxu għal kulħadd. Tagħna. Ħajlek għax il-ħin għaddej, inta fawt lieta. Nimxu u d-deċiedu. Jintażlu Simon, Jana u Klawdja biex imexxu l-grupp. Kwarta biss. Eja, niklu l-ewel. Ma jispeċalna 15 minutes. Eja, niklu l-ewel, Fred. Ol 15 minutes, jispeċalna. Issa, ma li kelli xu kuħad drink għalli għall-inqas. Bil-mot. Għadġ kbira għandijina. Mux jessa ġġuħ.
مش داو كيلو تقلها مرة داو تليتا بيشاينا البيرة مالو ايه؟ مالو ايه انت البيرة جايز؟ نسل شو الهيلو من اوزو موجو باسكت كلاو هاتي مية شهات هايش الهيلو ومشو الهيلو مية هفنة مية هفنة ماندوش الهيلو ماندوش الهيلو ماندوش الهيلو excuse me one minute you want go? meat we want yeah yeah okay wait hey yeah hey yeah well that's sick you know that's sick you know هاي بيشو بلاك يا مان داك اللي دوت لاكان تونيرا كلاودي ستوب دوت لاكان تونيرا يو هاف ميت اند تشيكن اكسكيوز مي اكسكيوز مي 200 اي ايه اعملها يس 100 100 انا خلص هنا انا من من الدرينك هاي بيشو بلاك 200 وذ درينك بتصير اخذ خدره جود قول لهم 250 اخويا قول No. Give me 230. No. Problem. 200. The last. Oh, hey, 230 with a drink. Stand up. 230 with a drink. Why stay vlog? We're in a hurry. We only have 5 minutes. 230 with a drink. Uh-huh. Which drink? We have too many snack tabs. Okay. 230 with drink. 200 with a drink. Last one. Okay. 200 with a drink. Last one. We're going. Then. Where is the 230? 230 as Randa. With a drink, alright? Sorry, journalist. So I need journalist. But I'm saying. Pocket till man. Jiddeċidu li bil-flus li jifdal jixtru pakket tilma u xi pasti. Għajdu pakket tilma u komplement pasti għajdu tik 50 din. How much? 46. How much? 46. 36. No. 36. Tridur nixu klid. Zor. Wow, wow. 36. Minu utraħan itkella. Shut up. 20 or 30? Claudia! Five and this. 1 minute. Imma mux rawli poli bis. Da ma tħobbux rawli poli mix. Kej kan rawli poli. Hamsa u hamsa. Excuse me, we have some place from here. No. Sorry. Mix. Nili kommenta li sħabu ma xtrawx mil-ħelu tipiko tal-lokal. Dan kollu biex jixtru rawli poli. Ej, samet rawli poli. 20 and 30. And we want 20 dirham sweets. But 3 and 3 cakes. It's 20 dirham? Cake. No. Cake. Oh, sorry. Cake. 3 and 3. It's 20 dirham? Iżda tal-ħanut taqbizlu u jiddeċidi li ma jbelhom xejn. Ha, biskwit. Money. No. Sorry. Gino? No? For the roly poly. For each. ما ريتش دي ناسا ناسا بجنني ناسا ينيه الدين اي ها لاس كالما فريدريك عشان تبانك يا صاحبي سكوزانا سوري سوري زيدهم سكوزانا المحو يادو المستاش المنوطة jider li jana ridet iddu il-ħelu tipiku tal-Marok. Ja, nġralna u ridna nsibu post blikel. U bazzibna u blikel u facċata kena u tal-ħelu. Ema tal-ħelu, għal xiex baxajn ix minn dak ħelu. Mux għal dak l-istess posti. Dik l-opċin kena l-bira. Għax baxajn ix minn dak l-ħelu. Dik l-opċin kena l-bira li ma kena xħin. Nnum kena xħin. L-opċin induq u kollox kena l-bira. Kena xħin. Xħin duq u kollox, etnaj, lek induq xaġa taw tal-pajis. Ija, roli poli mux tal-pajis. Roli poli, bieħa ġidda ħabba roli poli, l-umin ġidda ħabba roli poli, jarġajna. Il-parteċipanti mobbija bil-basktijiet jħorġu mill-belt ta' Fez u jlestu ħalli jibdow il-vjaġġ li jmiss.
f'din is-sensiela nilqa' magħna l-aħħar grupp ta' opinjonisti, Mark, Grace u Dr. Mark. Hemmhekk qed naraw erġajna rajna naqra ftit diżgwit imma din id-darba qed naraw lil Cassandra u lil Edwin fejn Edwin qabżitlu. Għalfejn taħseb li reġixxa dan il-mod? Li għandhom nuqqas ta' zokkor. Għaliex jiena din il-puntata il-konklużjoni minnu tagħna naħseb li tkellem għalih ukoll. One, li kellix kien naqra kurdina, biex tħalli persuna minar ikel, minar irqat, it-sokkor u minem minn barra jaf xi. Ej, fi mhux biċċaj diġ qed tgħidilna. Jiġilek it-sokkor il-imġiba tiegħek on instinct, on impulse, jiġifieri Edwin mhux biex naqgħija ħa nagħtu waħda favur it-tim. Tara minar sokkor sleep deprived u sleep deprivation u minar sokkor meta jinżillek jistgħu jkun affarijiet konsegwenti seri fuq il-moħħ, il-moħħ ma jibdax jirraġuna sew. Imma kellu raġun ta' ġifieri. Jiena naħseb le jiena. U hija f'dak l-ambjent, dak il-ħasil kollha, dawk in-nisa kollha xi tik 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 imma ma ninsow. Imma ma ninsow kien hemm sorry. Sploda, sploda mbagħad ma jiġbor ġieħu fil-fatt. Però ma ninsowx imma x'kien ġara l-ewwel. Kien hemm panic attack, l-oħra kellha panic attack. Ar-reazzjoni tiegħu. Imma r-reazzjoni tiegħu kienet. Mhux għax iddispjaċih biss induna li hemm iżball. Għax laqas. Laqasuwa reaction li tamela. Kien ilu ġibru it-trib kollu. Qed tinsow ħaġa fundamentali. Qed tinsow ħaġa fundamentali. Ġifieri int komedi tgħidu li ġustifikat li jiena li hija ġustifikat. Le, jiena naħseb li din hija akkumulazzjoni ta' stress. Kien ilu jista' porti. Kien ilu jista' porti. Ma kien hemm il-panik di tal-asafar din ħawdithom. Iva, fil-fatt da kollu beda kif daqa waħda jana qabli tal-fobja. Kellhom Allora din il-puntata ta' Rowley. Jiena wkoll ta' Rowley Pawli wkoll tħawditni ġifieri dawna dew jaqbdu fuq kollox minn irid inħellu minn. U li kerix krudili kien. Kellhom sfida ma fuq il-moħħ it-tolleranza bejnietom spiċċata. Ma mhux zokkor. Le, zokkor kien the last door, kien trigger. Kienet trigger biex issa taqbad in-niċċa. Biex tolleranza spiċċata. Issa kien hemm il-vulkan ta' Cassandra jew ngħidu issa mingħajr zokkor mal-oħrajn kien esplużjoni. Intom intom semmejtu l-Edwin. Bar Edwin kien hemm Davinja. Ġifieri Edwin, law Edwin jisu qabes u wkoll għaliex ra lil Davinja li qatt naħseb għamlet hekk dit taqbad. U anki Fredrik li tant xajtir kienet jibda jkun imma Fredrik qabad it-triq u beda jgerger waħda. Imma għalhekk mbagħad beda jkanta. Intu ngħidulni jgħaddi kumment minn wara sottili hekk. Imma intkom tasbu di akkumulazzjoni tal-istress u tal-friction? Jienak naħsebu. Ħanajlek, Edwin mill-ġimgħat ta' qabel tara li mhuwiex il-karattru tiegħu li jisplodi hekk. Out of context. It was out of context. Ma felaħx iktar, u sploda ma' min. Ma kasalek dotte, di ta' zokko ħate pale. Iżgħu kem u jħiġu l-eksor. Bejxu li jinti jazat, għaxa biċi kwotat. Imma ħana għabdu darba t-tib imsi, kem minna rinqa, tu minna di għansi, kerru għet baħtu. U jek minna li, la radu ġej, għax lar ħalli niħal laħar, ġfiri l-essu ruħkom, jek minna li kiet zokkor, bis kienu għesin minnu s-salera. Imma insomma, jana għalet ħadra, semmit il-Rowley Pawli fil-bata, l-rajti ġifieri offendit il-Rowley Pawli, jena naħseb naqbel magħha f'dak il-punt. Mela Rowley Pawli seher magħhom. Inkomplu niddiskutu mal-opinjonisti tagħna permezz tal-Facebook, importanti tikklikjaw like kif qed ilkom fil-bidu tal-programm ukoll jekk dawk in-nies ġodda li jkunu klikjaw like fuq il-Facebook tal-Ikrix se jkollhom ċans jirbħu bosta rigali f'dan il-programm u l-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Dal-waqt nagħmlu ftit il-parteċipanti se jispiċċaw fl-akbar erien ġewwa l-Afrika. Din esperjenza unika tal-biża perikoluża kieku jien ma nissapportix minn sigħat ġo post magħluq ma tittaraw fl-Ikrix kollox jista' jiġri. Illum il-parteċipanti se jvvotaw bejnietom għal min ħaqqu jirbaħ din l-edizzjoni tal-Ikrix. Dan u aktar meta l-Ikrix ikompli.
dal-waqt fuq l-ikrix. Iwa, bil-fors li dun għamlu għati. Għalli, biexi. Ejja, rrit. Come on. Ejja, rrit, ejja. Oh, nimmaġina jien. Ejja. Ejja, dibżat għamil. Oh, minibqaw mal-waqina u jowek. Sal-aħħar ta' dan il-programm jinnala il-televoting. Jiġifieri intkom telespettaturi għandkom sal-aħħar ta' dan il-programm biex tivvutaw għall-persuna li tasbu ħaqqu jirbaħ din l-edizzjoni tal-ikrix. Għaliex il-ġimgħa d-dieħla jkun għall-partiċipanti kollha hekk fl-studios programm speċjali biex nagħlqu din is-sensiela tal-ikrix. Infakrukom li l-applikazzjonijiet għall-ikrix ta' sena d-dieħla infetħu dawk kollha li jixtieq jsir jafu aktar dwar dan il-programm u kif tista' tieħu hemm, idħlu fuq il-website tal-ikrix www.likrix.tv hemmhekk isibu l-applikazzjoni u tistgħu tiddawnlowdjawha timlewha u tibgħatu lilna bil-posta. Jekk intkom isibu xi problemi, ovvjament tistgħu sibu n-numru tat-telefon sal-ikrix u hemmhekk ikun hemm min qed jilqa' telefonati tagħkom. Ikompli l-vjaġġ u l-parteċipanti jistgħu jmorru f'post ieħor. Kif semmejtilkom qabel l-akbar erien fl-Afrika, il-parteċipanti se jittieħdu hemmhekk, ovvjament it-triq jingħaqad twila u fil-vjaġġ tagħhom lejn dawn l-erien jiddiskutu kemm inbidel Nil. Il-karattru ta' Nil skont huma nbidel ħafna minn mindu telqet Charlene. Ħanaraw. Jibda l-vjaġġ ta' madwar satejn lura lejn Taza. U fitri, il-parteċipanti jirrimarkaw li minn mindu telqet Charlene, Nil inbidel. Għax aħna vera narah li Nil inbidel ħafna biex ġurnata. Aħna ntu najra mal-ewwel biex integħ. Charlene x'ħajġreli u ħajinbidel. U issa qed naraw il-vera Nil u l-karattru tiegħu u kif inhu. Dak it-two days biex inna naraf it-work days. Serjetà. Għandu karattru tiegħu inbidel mill-lejla n-nar. Ġi caring. Iżda Frederick jaħseb li Nil qed jilgħab logħba biex jintegra fil-grupp. Minn dawn x'istaqta, immaġina jien. Close day mardi. Sawa qotel qeddi. X'nagħmel biex nintoġob magħkom. Niġi, daqsxi rajt magħkom, mhux ikollok basket magħdulek, inti kolli naqrilma ngħidlek ħa. Biex naġan integra ma' kom sew? Jistajkun vera. Mux jistajkun? Tidra kollu kif fid-dinja. Fit-triq jiżdiet il-flirting bejn it-tien u Frederick. Għadra hemm. So fit-triq titmani. No, jek tara ġensin hekk baxxin. Ejja, ejja! Ejja! Ma l-iskosti! Għadu blejni! Għadda fuq il-flok! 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 Għadda fuq il-flok!
Ovvero? Daħħella jaħassa, kollu s-kumun mur ġamalna. Laqna. Naħmel! Mur ħasir. Fawli. Għad ħasir laħar. Bela maħsirġ. Ħat maħasir firax. Leħu, ħat, laqwal li tamieċa ġaħallu għajina. Jien, dizzewġu ta' jixxer jaffarijiet. Nasab da' jkollu marek jizomma ta' mam bħaj disin summa. Mollu għad għamaj. Like the pine trees lining the winding road, I've got a name, I've got a name. Like the singing bird in the croaking toad, I've got a name, I've got a name. And I carry it with me like my daddy did, but I'm living the dream that he kept here. Un detter man, un zaitu. Ma ta' bat luxar ta' u detter. Emmes fels ħana, kellin un zatter man. Lajna fuq nizel il-silċ. Taraw barra għaddeja tempesta ta' silġ li ċiri zgur ma' sabx nkampjaw. Allora, ħannu zawd il-kamra bħala shelter li miex edha mammulla biex norqdu fija, pero ħanna elbuwa biex kun komda lina. Li ħan għamlu huwa l-skitsus ħan għamlu mal-art biex naqtaw mil-kasħa tal-art, u ħan għamlu steaming bags fuq xorxin dej xorxin tajjeb. Jiġri ħatermaw ma' dal-ħajt kollha dej xorxin. Kull min għandu l-skitsut namluwa minn duda u nermu l-sibin bekk zej xulxin. Un bat nendilkom san għandu. Għajjeb? Fejda bin għajn. She's my new date. Jina l-date. Ej. Ritjen tajt li wara dan iż-żmien kollu ejjiet u tixtieq tmur lura lejn Malta. Le ejjiet irid imur id-darsa, issejt il-familja issa, issejt il-ħelu, issejt l-ikel, ma fl-aħħar tajja. Se kont il-ħajja tiegħek. Fak kien dorri noqgħod iż-nazzar settas. Sakemm bdew ilestu barra jibda jinkesa bl-abjad tas-silġ. Peress li f'dan il-post m'hemmx fridges, l-unika mod biex jiklu xi ħaġa u li joqtlu tiġiġa minn dawk li trabbew għall-ikel. Lesta? Għana li f'sajru għas-sajra. Mini biex tagħmel! No, jek jagħmel ħafna snows, lestu kollha xaba tajba, xaba tajba blanin. Oh, xi pjaċin. Dik kienet sabiħa wis ta' fuq ta' montanja. Tal-montanja sabiħa wis. Snow fight bil-goff imma. Da nizel snow
Frederick u Edwin, żewġ karattri maħbubin ħafna maħkom il-telespettaturi, iżda differenti fil-karattru. Frederick biex jallegra ftit il-grupp jiddeċida li jagħmel xi differenti. L-ewwel qaxxar xagħru u issa jiddeċidi li jiżbuħ xagħru x'kulur żabgħu xagħru aħmar. Jiżbuħ xagħru kulur aħmar. Min-naħa l-oħra, Edwin kien ilu mill-bidu tal-avventura jgħid li jixtieq jgħaddi messaġġ. U hawnhekk hu jgħaddi messaġġ importanti ħafna lill-missieru wara. Iqumu l-għada fil-ħodu l-għu għsib li kollu Frederick ikun fuq l-ikel. Iskir kont l-est għal-ħolda, bta' ġifiri għar bil-baraklava, kont sa' kum nisraq pakket biex ma tarfunix, pakket għel-lettini. Bak għan iż-żawġu jim biex jek tiġi xie gwerra, muġ bilġu. Il-ħobs tal-bira. Għabdi għal. Ja, ma xugaman. Good morning. Find him still. Frederick jiddeċidi li jiżbuħ xagħru aħmar. Ċaqdax. Dalli għod, bowsa fuq moħħi. Ejja, ek moħħu biex jitfissa. U jik xfek, za' u jara fejnu, u ċek. Mim jitfissa. Għara tbaqa li għogħajta, jimħat liħed. Jisa sponge cake. Omna ek, naqra hefi dal-ħodu. Babe, I'd lay awake all night. Wait for the morning light. Li kirixi kollu sorpriza l-Edwin u jaddilu witra minant il-boyfriend tijaw. Mela. Aziz Edwin, jiet niktiblek dawn il-kelmtejn sabiex najlek kam aħna ferħanin u gburin nirnexxirek ta' salżawn. Matul dawn l-aħħar, kważi 9 snin, palma ta' inti. Ma kienx hemm ġurnata li ma ltqajniex. Iżda kellha tkun din l-avventura biex tifredna. Ikolli ngħid dawn il-ġranet ma kienu xejn faċli. Il-vojt li ħallejt ġewwa qalbi huwa kbir wis. Nimmissja dik it-tisfira. Ta' meta tiftaħ il-bieb biex turini li wasalt. Dik it-bissima tant sabiħa. U dawk l-għajnejn li jexelu kull meta tkun viċin. Min hawn nixtieq ngħidlek grazzi ta' dak kollu li tagħmel miegħi. U grazzi għall-imħabba kbira li dejjem tajtni. Veru li kultant, mhux kollox ikun wartu żgħar. Ma bis-saħħa tal-imħabba profonda jirnexxi nagħlbu kull problema u nħarsu dejjem il quddiem. Bħalma taf, jien mhux qed waħdi nikteb din l-ittra. Iżda flimkien miegħi hawn il-mammina. Ftakar li l-Madonna li hija tant għażiża għalik. Ħatkun hemm sabiex it-talb tagħna jasal u jimlik bil-kuraġġ. U ser nagħlqu din l-ittra bil-kliem li inti tħobb tgħid. Grazzi Madonna, ta' mħabtek għalina. Dejjem tiegħek wuri.
Grazie, grazie ħafna. Ilek semmija. ħafna. Date night ma gib ma bat li ġej. Il-ħbib ta' Edwin jiddeċidu li jippreparaw lu DVD. Nixtiequ nieħdu din l-opportunità li fil-waqt li inti qiegħed twettaq waħda mill-ħolmi tiegħek, inwaslulek dan il-messaġġ biex nuruk li aħna qegħdin nissapportjawk. Hello Edwin, il-lejla qiegħda hawnhekk id-dar tiegħi biex nixbu dan il-klieb żej li ġej mill-qalb. Min hawn nixtiequ ngħidulek. Għadda l-kol flimkien biex nasuk il-sapport għana għawdi kem tifla din l-esperienza tan sabiħa. Tinsiex li għahna din għawarajk u flimkien nejdu lek għawgluri! Edwin jiftaħ qalbu u jistqar x'kienet ir-raġuni għalfejn applikar l-kirix. Saqdam għandil l-avventura l-iktar għal-missieni li għal-kam maħniġ naqsek close vull dieni xorta nħobbu l-ġurġin u nirrispettaw l-ġurġin ma fl-aħħar mill-aħħar rritnu riħ minnu vera Edwin jien kif jien vull dieni jaf kif jien ma forsi dawk l-affarijiet tal- Għalħajja personali tijaj, forsi ma kienx jafhom biżejjed, imma issa waqt l-avventura kollha tal-ikirix, issa sar jaf minnu l-vera Edwin. Mela xorta nixtieq ngħidlu minn hawn, Daddy, nħobbok ħafna. Jalla, bambi nisom iktar ma qogħdin flimkien, familja waħda. Kam jien ferħan. Iċċivejt it-tuħ. Għaxum bat wara din bat għaw, Joseph għalli. Għambusum wahda li kur jenri. Thank you. Għaxum bat. Sa dan it-tant il-parteċipanti l-oħra jieħdu l-opportunità biex iduru dawra magħhom infushom. Ġi aħwar. Ġiet naqa' ma ġingħid iktar ma ninsewx li mhux biċċ kellek. Qatt ma ħsart anqaxa qogħdu mill-kamra ma nfhom. Għax t-daja, Wasal il-ħin, zgurtant mistenni minnkom il-telespetturi fejn il-parteċipanti ser imorru għall-sfida li jmiss. Sfida forsi waħda mill-akbar sfidi b'sin li kellhom. Hija li jidħlu f'dawn l-erin li huma kbar ħafna, ħajamlu sija stwal hemmhekk. Kbar mhux għax hemm ħafna ftuħ, imma ħajkollhom fil-fatt kif jibdew se jkollhom jinżlu 500 tarġa. U ma jinżlu dawn il-500 tarġa se jkunu fid-dawl. F'daqqa waħda se jkollhom jgħaddu minn bokka dejqa ħafna. Minn hemmhekk f'daqqa waħda id-dlam ċappa se jsibu. U minn hemmhekk se tibda din l-avventura tagħhom ġewwa dawn l-erin. Iżda però qabel l-ikri se jitlob il-parteċipanti se jgħidilhom uffiċjalment li l-parteċipanti li fadal f'din l-avventura uffiċjalment huma kollha finalisti tal-ikri ġa kif isser li kollha għandhom ċans jirbħu l-ġimgħa d-dieħla skont kif intkom sejrin tivvutaw u se jistaqsihom biex jagħtu vot huma stess. Il-parteċipanti bejnietom se jiddeċidu huma fl-opinjoni tagħhom
min ħaqqu jirbaħ din l-edizzjoni ta' Licorice? Licorice illum ħajħodkom f'waħda mill-ikbar, anzi l-ikbar sistema ta' għerien li għaw ġewwa l-Afrika. Tajjeb. Ħafna minna domu skoperta u l-ewwel parti minna ħadkun kollha turġien. Kif naqbżu l-parti fejn hemm id-dawl, niġu ovvjament parti fejn inqas nies jinżlu, x'ħafna minnhom jajjew mat-taraġġ, nisper nibqgħu niżlin aħna. Ikolna bżonn it-torċi, sirdu noqgħod attenti minn fejn għaddu, tajjeb. Tagħna? Il-parteċipanti jibdow niżlin fl-akbar sistema ta' għerien fl-Afrika kollha. Guys, ma tantx impallaw, nġibu l-enerġija tinsew x'irdu nitaraw lura. Ibda minnek, Frederick. Fl-ewwel parti imdawla bid-dawl tax-xemx li jidħol mill-bokka kbira. Diametru ta' aktar minn 40 metru u li tikkonsisti f'ħames bit tarġa li jridu jinżlu sal-biddu tal-parti mudlama tal-arti. No, mi m***a xoljaw. Iktar ma niżlu iktar ħa niksfu naħseb. Mhux se post le, su post taħt l-art sħana jkun hemm. Issa jekk nibdew niżdeħlen hekk ara taħt. Imma kif tajtini l-Farnezija mbagħad. Ara darkom. Kassandra ma tidħolx naħseb. Problema. Anke jien nibżgħin ma nidħolx. Qed nsaqsik kollha. Jinna jien ma nifsax ta'. Saqsewni fil-casting biex ixtibżethom xejn minn affarijiet balenużi. Mura jidhilhom nifsaqsik kollox. Kassandra li tbagħti mill-biża' tal-għeluq, klaustrofobja, tibda tħoss eċitata. Għandek li nħejna miegħek. L-appoġġamana wara, qagħdu attenti. Tieni dek. Faw sanżhom mal-ħajt, għax nibża li niżluq. Ma taħt ma l-ħadida. Ħalluna ħana ħsab, ħalluna ħana ħana ħsab. Sanżonna. Bien. Sorry guys, jett intu, min maħi. Xodna. Toċa tiġi, l-biza tqabbad li roda f-saqajja. Nistax nib-bilanċja. Aqtawa, please, jimporta, please. Xaffari taċajda. Jisimaw il-frifet il-lejl. Bess! Bħam xieħta da. Ktar kjabbu l-ek maċħarik, għattawu l-ek kollu. Kif tafu, rebbieħ u jħed biss ikun hemm fl-Licorice? L-nista' ngħidilkom huwa li m'hemmx eliminazzjoni oħra u intom il-finalisti. Sara casa mia. Bravo. Hi-fi-fo! Kallu jajdinna ġotto qba. Fadal, bieċa xol wahda biss. Kif tafu, kif ġattilkom, persona wahda biss tista terbaħ din l-edizzjoni tal-Licorice? U l-vot, mussa jkun tal-publiku biss.
ħatkunu għed t-votaw għal-persuna wahda biss, li ziet personaġi voti ħajkolla ammonta punti u nibqaw sejrinek minn ġittini, minn ġittilet, minn ġirraba. Sakemm fl-aħħar joħroġ il-vot. Jiġifieri n-nies tad-dar ħajjivvotaw għalikom, ħajgħażlu il-preferut minnkom kollha u intom ħatagħmlu l-istess. Noddu l-voti flimkien u naraw min ħajkun ir-rebbieħ tal-ikliġ. Kif għadtilkom, ħatibdew tivvutaw. Il-votazzjoni tibda issa. Mela, tid-darba nivvota xi ħadd differenti. Kenna ħafna għajnuna minn raġel Todri, minn Morgan, qatt ma kellhom honeymoon. Jekk rebbieħa Odri rebbieħ Morgan, jiġifieri kikojjina nivvota ntija l-Odri u l-Morgan. Kenna għajnuna mant Morgan u paspeċ jieħdu honeymoon flimkien waħedu. Min ħan nivvota, sabħat ma jistennija, ma ħan nivvota il-Kassandra. Għax nħoss, sirt nafa ħafna dal-aħħar ftit jiem, u naf kemmi persona differenti mill-li tider, plus sekk għaddit minn ħafna affarijiet naħseb li ħaqqat erbaħ din l-edizzjoni u tbarrek baqgħet hawnhekk. Mela jiena nixtieq nivvota lkulħadd għax sirt inħobb lkulħadd, però naħseb l-iktar persuna li issapportjatni mill-bidu sal-aħħar sa kważi ġejt eliminat, inti ħil Claudia. Mela, jiena ma kienx diffiċli għalija biex nagħżel. Sirt naf il-kulħadd issa sew u forsi qabel kont innominajt għall-persuna wkoll. Naf li hija persuna ġentili deep down u li għaddit minn ħafna affarijiet, nixtieqilha ħafna ġid mhux biss li joħroġ minn dal-programm iżda mill-quddiem, għalhekk nixtieq nivvota l-Kassandra mhux tal-li nixtieq li tibqgħu hawnhekk imma nixtieq li terbaħ din l-edizzjoni. Jiena minn qalbi sa nivvota għall-Kassandra. Jiena vera kuntenta li kollha finalisti flimkien ħanġu kollha lura flimkien. Però jiena ħan nivvota lil Frederick tal-ewwel biċċa tal-muntanja għax kieku ma kienx naħseb jien kieku mhix qiegħda magħkom ġifieri. Jiena nixtieq nivvota lil Jana għax mill-bidunet vera ħassejtni vera close magħha u jiena nemmen li għandha karattru vera sod, vera daħħa, nemmen li hija waħda mill-parteċipanti jiddispjaċi ma tellax mill-bidu li hija kapaċi ħeli tip. Nixtieq nivvota lill-Odri, l-ewwel nett għax vera klikjajt magħha. It-tieni għax vera nammira kemm tħobb il-familja u kemm tagħmel għall-familja tagħha. U l-iktar imma għax hu Morgan l-istess għar-raġuni ta' trid jien, nemmen li ħaqhom honeymoon tajjeb. Nixtieq nivvota l-Frederick għax tul din l-avventura kollha b'hekk jani, femni u nixtieq li jirbaħu li kellux. Jien naħseb wieħed mill-iktar persuni li kienet li kienu għalinna l-darba 2, 3, 4 li jżgur mhux se jibdel il-karattru li aħna ftit li xejn kollha bdel naqra karattru. Hija Kassandra u reality TV dak hu. Li ma tibdel xejn il-karattru. Orneċ li ma tibdel xejn il-karattru u overall li ndunajna li sewwa dejjem il-baħ. Thank you guys. Ħafna xi tgħidu, mhux se ngħid ħafna affarijiet imma nħalli f'idejkom kemm infakarkom biss li skont dal-filmat li rajtu.
Cassandra ġib 4 voti, Audrey u Frederick żewġ voti u Jana u Claudia vot kull wieħed. Dan ifisser li 30% tal-votazzjoni tagħhom se jinqasam hekk, daw se jinqalbu f'persentaġġi u jiżdiedu mal-persentaġġ tat-televoting kif ukoll mal-votazzjoni tal-opinjonisti. Jiena naħseb. Aha. Mela. Sorprizna. Ħsibna qabel. Ħsibna ħafna. Bdejna diġà niddiskutu l-Kassandra qabel. U aħna bdejna ngħidu li jista' jkun li aħna ma nafux il-vera Kassandra. Għaliex ovvjament aħna li qed naraw fuq television. Jista' jkun li dawk li għexu dak iż-żmien kollu magħha talmu jew jafu. Jo jafu l-background, għax aħna bdejna ngħidu, almenu jiena ngħid li Kassandra taġixxi kif taġixxi hemm raġuni warajha. X'inti ma taġixxix b'dik ir-rabja, b'dik dak il-mod. Però jekk ma jkunx hemm xi ħaġa. Idejhem żammet sod, idejhem kienet tajt li jiena this is my character. U minis u fil-verità. Vera. I tkun ta' feqiet ma' jiena li ddejaqni xi kultant li jiena għara ekstrim. Li jiena għara ekstrim. Illi ċertu klim forsi setat għadet lura. Però, again, illi kienet naħseb hi. Li kieku dan il-vot sar anonimament. Kien ikun differenti. Nixtieq inkun naf kif kien, ma ninsewx dan kienu li kien. Ma kien jinbidel il-vot kien sar anonimo. Ma nafx jiena naħseb illi forsi l-affarijiet kienu jinbidlu dinamika ma ninsewx dawn qegħdin hemm misfel kellhom dak il-battibek. Fik li mieħor qed tgħid li forsi kien hemm daqa' social pressure ukoll. Jiena ngħidlek kellem. Naqra' peer pressure. Naqra' peer pressure issej dak il-moment. Ma nafux, imma xtaqt nara dal-vot anonimu kienha. U naraw x'kien joħroġ, forsi kienet tkun l-istess. Wara kollox, mhux se ngħidlu Kassandra totalment tajba u totalment ħażin, ikun ħadd għandu tajb u ħażin. Però jiena naħseb li forsi l-vot kien ikun differenti kieku aħna rajna nara wkoll il-reazzjoni ta' Edwin ta' meta rċieva. Hija emozzjoni sabiħa. U bħalma konna qed ngħidu. Rigward il-messaġġ li rid jgħaddi lill-missieru għax hu fil-fatt. Anka fil-bidu, anka fl-auditions, dejjem semma li xtaq jgħaddi messaġġ dwar il-ħajja tiegħu. L-ewwel ħaġa li għad, Edwin mhuwiex żgħir. Le. I mean bħala età mhuwiex żgħir. Ġifieri ara. Ara late 30s jgħid. Hekk nimmaġina. Ġifieri ara naqra il-lifestyle tiegħu kemm dam biex joħroġha ma' forsi probabbilment. Xorta u għax ħajtu li tista. Imma forsi qatt ma kellu dak il-kuraġġ li poġġa ma' missieru u mal-familja tiegħu u diskuta. Li skuli għandu valur sbieħ, għandu valur ħafna nazzjonali. Ħafna sarbejna ngħidu fil-fatt. Ġifieri dan huwa benchmark kien eżempju wera huwa devot lejn il-Madonna fil-każ tiegħu. Li dak juri element naħseb jien sabiħ tal-familja u fiex l-Maltija. Li għanna nkunu kburi minna. Ġifieri għalla volja huwa gej, jiġi min jaf il-problemi li għandu u jew challenges biex ngħidu hekk li għandu, għax ovvjament huwa differenti, kulħadd differenti, imma nafu li hu forsi jagħżel li kienx bħala vehicle, bħala messaġġier postier biex ngħidu hekk, biex id-dar jgħidlu wan inħobbok anki jekk jiena differenti biex ngħidu hekk. Eżatt, jiġifieri uża u U għajneħ kienu għajneħ sinċeri, kienu għajneħ ta' sinċeri ta' ekku. Jina bazz li dmuħi. Eżatt. Jina ma' rċol. Ma' rċol. Għax fadli l-kom ħafna xtaraw fejt idħol avventura u għallu li ma' tanċi santaw għallu. Komplu trufu l-Facebook ta'na għaddu l-kommenti ta'kom. Illum jala il-televoting uffiċjali jintkom il-telespettaturi jissa skont anka kif rajtu din il-votazzjoni. Tridu t-votaw. Ovvjament hemm percentaġġ żgħir ieħor tal-opinjonisti, imma ovvjament l-akbar percentaġġ huwa tagħkom it-telespettaturi. Għaddejjin bħalissa wkoll l-ismijiet tal-parteċipanti u n-numri abbinati ma' kull parteċipant. Il-parteċipanti jinżlu aktar fil-font ta' dawn l-erien u l-battalja issa se tibda. Pa' umana li x'flikkerx kollox issa jiġri. Illum se jingħalaq il-televoting biex tintażel il-persuna li se terbaħ l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Ikiriċ. Fada l-aħħar ftit ċans biex tivvotaw. L-Ikiriċ ikompli minn hawn u ftit ieħor.
dal-waqt fuq l-ikrix. Nifs wieħed. Stand by. Stand by. Nibda billi nirringrazzja l-main partners ta' Licorice, grazzi l-Rocks Travel, Banif Bank, Voskas, Crosscraft u Cargo ta' Birgu Waterfront. Nixtej nagħmel appell minn hawnhekk. Licorice bħala tim ta' produzzjoni qed ifittex producers ġodda jew nies li jixtiequ jingħaqdu mal-crew ta' Licorice. Il-crew ta' Licorice mhux biex jitilgħu biex isifru ma' dawk in-nies kollha li huma mħajrin biex jaħdmu fuq produzzjoni, grafika, editing, etc. Dak kollu għandu x'jaqsam mal-medja. Jekk intkom interessati se tibgħatulna email fuq info@licorice.tv. Ħajkompli il-caving wasal il-ħin li l-parteċipanti se jitru f'bokka kif qed tilkom niżu dawk it-tarax kollha, issa li għandhom jagħmlu huwa ħajkollhom jgħaddu minn bokka dejqa ħafna li kif jinżlu fiha f'daqa waħda jmemm dawl ta' xejn li fid-dawl tat-torċ tagħhom. Dlam ċappa u hemmhekk fejn jibda liebes, speċjalment għal dawk in-nies li forsi jibżgħu mid-dlam u jħossuhom naqa' kastrofobiċi. Il-parteċipanti ikomplu niżlin fl-aħħar ftit tal-ħames pit-tarġa li waslu tal-bokka tal-parti li m'hemmx dawl. Inti tal-ewwel? Follow the leader. Inti tal-orqa tagħmilha? Ah, tagħha. Ejja, tittiġi int qabel. L-ewwel darba li qatt niżlu nies kien fl-1935 u sal-lum jemnu li fadal ħafna aktar x'jiġi skopert. Jien taf xat l-Sajmin, tuħanna għaddi qablek, kħux għak naddina ta' d-din t-zgur. Muxek. Għatluk naħelin it-mġot. Marra ma' fiċori, kunem daw kremiste. Għara kif jenu daw. Għara fejkonja. Għara kħiġmin, ħax l-fuq, daħk li ta' Sed l-istur di meħ. Wow. Taf kħem għedin fil-font? L-entratura għal-biddu ta' dawn l-erin hija dejqa kemm jgħaddi bniedem. Iwa bil-forsi li dun għamlu għaddi. Mija biexi. Eja rrit. Come on. Rrit, eja. You can do it. It's very easy. You can do it. Fidlam totali, il-parteċipanti ikomplu dejjem neżlin l-isfel. Għajja terġa' tgħin il-montanja wori. M'għandek raġun. Mi mux nizel? Ejja, sajm, ejja, sajm, kuħatir tinżel, ejja, let's go! Ejem, ejk, ejk, u tinżel, ejk, ejk, ejwa. Kemmu kizad il-ġebel minn. Jem daw l-isfel? Il-torġu.
Kuraċ. Bil-mod, bil-mod, ej. Jeda, jeda. Għanzi, f'taddi Davinja jeddi kullħat, ejja. Jisi jeddi Davinja, madonna. Ma taddi xin? Ejja, dena uflimkien, ejja. Ma nizlek. Il-Roden għandi f'saqqarija tal-biza, eh? Ma bil-ksieħ, dak, da. Le, bil-biza. Oċe. Din esperienza once in a lifetime, guys. Musa raġaw minn ġuħu għasfel. Once in a lifetime. 100%. Darba, darba kħad kondi, u daqsek, kajja li tjen. Ma nizlek, kara darek bis, u raqsek. Għaw jen, u dira, kri tjen. Tista ta' ma? Nizzer sa'i. U sibin sa'i minn ta'? Mek, jgħu li tjen, kajja, raqsek. Tajab, tajab, all right, so. All right, all right, so. All right, guys. You can make me some light, Momo. Because mine doesn't show. Jizluq, l-għagħuċ jizluq għana. Tlu modu, attenti, xa mux ma fej il-zombi dik? Awwol, jessa, għafna. Buttawx? U, mux għan buttawx. Għallu kollox għattawx. Zom sew, zom sew, tlajt, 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 tlajt. Għjer it-tini var, it-tini var, jum għan ikkalma minn. U, għandi roda kbira f'saqajja. U bekk minix nimxi sew. Għaddu għattenti għax jizruq ħafna nisaw. Ti zommi għaj? Rajt, mbrax nisfali l-ek u għal. Għal tisfali għal isfel. Għalek, għax jizommi għaj. Nibza, nibza, dik il-ħagġa da fidlam. Minni xnara sew, kull ma jizlu, għaw l-oli. Għaw il-gwidi. Għaw il-pipistrelli. L-esploraturi ma' żmien niżlu slilem ta' vluni u daħlu verek mal-ħitan sabiex jgħinu lil dawk li jkunu waslu fil-partijiet l-aktar diffiċli. Tassellu xieq, omi dil-bicċa kemm ikera. Għandi bżonn lajnuna, guys. Ejja, ejja, ejja. Għaw l-oli? Tina, rej. Ejja, l-oli, għaw. Ejja, itla. Ek, ek, tazik. Il-parteċipanti ma jirrealizzawx l-izlin aktar fil-font. Jina minna lija sija l-ura. Immissa kif rajt dan il-sellun, tal-injam, ma t-mandiċ minnu. Għagġi finna lija, kuġi għajt waħdi ġant liftoġu. Ne, ma n-zinn iktar l-izlin. Iktar l-isfel? Wieħed wieħed jgħaddu minn fuq tafluna dejqa biex jaqsmu għal parti aktar fonda. Just something like
l-esperti jemnu li jaktar fil-font hemm xmara kbira li taddi għall-plerin. Aħara kemm ċarta. Ara kkoċ, ara kkoċ fil-ma. Dak tiegħi kkoċ. Żali għalih. Tajjeb wara. No. Jaslu aktar minn kilometru l-isfel u triq qatt baqala ħafna. 1,000. Kilometru u nofs taħt l-ardi. Kilometru kemm hu meters? 1,000. Ara għadinna ħaw l-ilma. Aħjar l-insomma, wasan zeħs. Somma l-boċċa. Ha, mux t-skedja t-ej. Jaslu f'dawk l-juma marufin bħala swali b'formazzjonijiet ta' stalaktiti u stalagmiti li jihdu eċirin u eluf ta' snin sabiex jiffurmaw. Wow. Min jaf kam dam biex jiffurmaw daw. Għandi da' għal-me. Tibbuk t-ġbiċ, għal-li li nizel. Għitin għata li nifsissa. Għit nħroċ. Għit nħroċ. Għit Qabel ma nkompli nixtieq nenfasizza li l-filmati qegħdin taraw, ovvjament tistgħu tarawhom biss minħabba li kien qegħdin niffilmjaw sistema ta' infrared, ġifieri huma kellhom nuqqas kbir ta' dawl hemmhekk kien dlam ċappa. L-unika dawl li kellhom kienu dawk in-nara head torches li kellhom ma' moħħhom, ġifieri wieħed ma jistax jassumi li kien hemm id-dala x' aħna qegħdin narawhom ċari. U ovvjament minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja l-camera persons kollha. Li m'għandix dubju kienet waħda mill-iktar momenti bsin li kellhom jippruvaw jaraw fejn huma mixjin għax setgħu jieħdu għall-isfel huma wkoll u fl-istess ħin jippruvaw jiffilmjaw jiġbdu dak kollu li kienet jiġri mal-parteċipanti. Tkompli l-avventura u f'dawn l-erin li qegħdin taraw
normalment sal-lum il-ġurnata għadhom jinżlu l-esperti tal-irien, għaliex dawn l-irien għadhom ma ġew skoperti kollha. Fil-fatt anke t-tip ta' passaġġi li intkom qegħdin taraw għadhom jintażaw minn dawn l-esperti sabiex ikomplu jiskopru aktar dawn l-irien. Se jaslu issa f'post għaliex huwa magħruf li hemmhekk tgħaddi xi xmara li għadha mid-dera ma ġietx skoperta din l-xmara qalb dawn l-irien. U ħaj jintaqgħu ma' ilma u jiddu jiddeċidu jekk ikomplux għaliex ikollhom jinżgħu iżraben jew inkella jimxu fl-ilma biżraben stess li mbagħad tinħol ilhom problema għax dak l-unika żarbun li huma għandhom jew inkella jifqgħu sa dak il-punt. Qed niddejjaq, veru qed niddejjaq. Ma tantx qed jinteressani ġebel imwaqqab bħalissa. Għax mhux qed nieħu pjaċir xejn hemm, qed iddejjaqtu. Qed tinqata' li nifsi hawn ġew. Iżda Kassandra ma jkollix għażla li frid kompli, għaliex li timxi triq lura waħedha biex toħroġ hija xi ħaġa impossibbli. Għaw jien waraj, għet jien, ejja. Għatihlilu l-ewwel, mbatilu. Waj, tu? Ej, ej, خلي على il-parteċipanti jsibu ruħhom ibblukkati min issa l-qoddim
l-unika mod kif jistgħu jkomplu f'dan l-ar huwa li jimxu b'saqajhom mazza taħt l-ilma bl-unika żarbun li għandhom għall-avventura. Kollu hekk, il-komplament kollu ilma. Il-problema x'huma għandniex żraben kif għandna żarbuni jew għandi. Bla żarbun mhux ħanam. Mhux dikki. Bla żarbun ma nagħmluhiex. Ma jinxi xi tlettin biex jinxef nagħmel tlettin inxef la sisni. Għalhekk jiena, żarbun ieħor jew nagħmilha. Għax jisilhom mhux se jfuq żarbun. Jew jistajku forsi jaxaw minn dal-pono taw, tal-ġebel, fil-qiegħ, min jaf. Ejja, għax. Sal-wast? Tixxarrab? Nistan inza kollox noqgħod boxer u da biss? Għax nisaqsi. Għax nixxarrab daw, daw jibqgħu xarbin miegħek me. Mela, x'inhu għamel biż-żarbun? Tajt nilbsu taf xi triq għandna l-barra. Ftit minnhom jiddeċidu li jitlu għal din l-isfida. All right, inti daw. Issa tinżel, filma. Bitter, minni. Bitter, minni. Bitter, minni. Inżel, t-tħob tantik xaftan, t-inżel. Inti t-naralu. Inti t-naralu. Inżajt, ma. Kem mukisak. Għalfej inżil ta' kem jimbassa. Mezzom mulissan ta' uġtu xarrabi. Iffu saqajkom maddu minn mal-ġem. Mawx jaffariet għaw taħt minn maw, mux taħt nissaqsajna. Et nibza veru. Ma meċ għalfej, sabi. Zomma għax tiflok. Zomma. Ekk iktar ma l-zom. Jaslu f'parti perikoluża ħafna. Oh, vera, oh, eġi fieri. Ċino? Eja t-tawa l-naqra. Don't like that word, you know. Morti? Zgur minn hemm ġew irdu ngħaddu. Minn fejn? Minn hemm isfen. Għamen qada. بالقلب هم كل شيء عندك في بيت القليه شي واحد ايه لازم نقلب كل البلد اي تيزنت اندرستاند يو سير سير بوتي سي سي محمد فانا داول لا فيري ديفيكولت يا يو شو دي دكتور وذ مي جهافي داير ها انديانا جونز دي جهافي Aw ġebel, wow! Sommu, għalġbel, għaxħal, għedin s-toblok saqaj kal-nisfer. U daċa laqnu maħdi, għedin fili. Ma jese daħ, leki, jena daħ. Konnini? Eh? Eh, kwe, daħ. Saj, bani jesla. Ej, bo. Lej. Uj. Għanet lajn għabni, għanet d-dek. Ma d-dizajin l-għol? Għanet d-dizajin l-għol, prof, għajja. Fred, għum l-għidja, għastat t-għax. Ejju, ejju, għastat t-għax. Ija, għab, għab, t-għax. Jien. Ejju, għab, għab. Għab, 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 għab. Għanna raw, xo? We do it till the end, do? Le, la tħanna mil tal-ilma jini rritna mila kolla. Aħjar ma nqazzu biex jissa. Biex ma jkun rħat kas. You sure do you work more 2 hours? Mux 2 hours, fejn u li għalli? Don't lie, it's not 2 hours, he said 30 minutes, we only did about 10. No, about 30 minutes for him, because for you is 2 hours or 3 hours late. You can mark my face. Rambo. Yeah. Oh, yeah. Hey, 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 hey. We are dirty girls. Fake Rambo. Okay. Oh, come on, let's go back. No, no. Back, back, back. Hey, it's not snow white. So,
Ċek, ta' twerwin, kemmet tibza. U ma' smajt il-kommenti u waqt il-filma. Le, jina nishtiq najt. Prosit il-kulħat. Min kellu l-kuraċ, jitfall emme. Pero għala kemm inna nitkellmu fuq Cassandra u fuq Nil u fuq Fredrik u fuq kulħat x'għamlux m'għamlux. This is the real licorice. Awek, di l-avventura. Kien hemm it-teamwork. Kienem. Di, avventura tal-ġib. Imma almenu kienem, kienu qed jieħdu ħsieb xulxin. Insofja il-batti bekki kollha. Però mamma mia x'kuraġġ. Speċjalment dawk l-erba li tkellhom li baqgħu deħlin sa ġewwa u ddeċidew li jsarbu żarbu b'kollox dan ifisser li m'għandhomx ħwejjeġ x'ilbsu. Ġifieri importanti tkun tafu li dawk il-ħwejjeġ kienu libsin bihom irdieqpaw u meta joħorġu mill-lar il-kesħa kbira li kien hemm fil-fatt anke snow kien hemm ġifieri daw x'ilbsu ma fadallhom xejn li fta' fuqhom sejn. Infatti temperatura misfel żgur li kienet kiesħa. Ma kontx tinżel. Żgur l-laqas li tħol minn fuq ma kontx. Telfewra ma titħolx. Not laqas for all the money in the world. Imma jiena u Mark konna ninslu. Però żgur ngħidu konna nkun hemm. Anything. Mem xi ħaġa. Mela Grace konna ngħidu l-ġara wara, ma jiena u Mark konna ninslu b'differenza forsi li kunna kemm naqra ħbula, naqra iktar planning għamin kif kienet. Ejjew ngħidu li kien. Avventura ta' vera, wild għall-aħħar. Naqra riskju mhux ħażin. Ma probabbilment. Bħal meta kollha. Ejja ngħidu naħseb li kien hemm security background. Eżatt, eżatt. Security background. Ħalli fimni nisperaw, però kienet ejjew. Ma mhux se jgħidu dik il-biċċa. Le, bla dubju dak il-reċitanti. Kienet interessanti u ovvjament, min sabiħ kif qed jgħid Mark, this is the real adventure, the real licorice. Imma li ħadd gos jiena ma nafx kienu tajtux, kulħadd ninsew l-affarijiet u l-batti bekki. Kienu għadin situazzjoni fejn minn daħal daħal, ġifieri ma kienx hemm mument fejn sajtejt le dejja toħroġ lill-barra għaliex il-gwidi kellhom jibgħu bil-fors. Mhux bħal montanja l-gwida kesa ta' imur lura. L-ammont ta' gwidi li kien hemm kellhom bil-fors jibgħu mal-grupp kollu ġifieri. Wan se tidħol. Mur nimxi għalura waħda. Żgur waħdek, le. Tilef minn il-panik illi bagħhom. Imma naħseb jiena vera naħseb esperjenza a one in a lifetime experience. Jiena li qatt ma ħajinsu. Jiena intfajt wiċċi ma xejdulux qed nara dan li bdejt fil-fatt il-ħol bdejt ngħidlu min jaf x'esperjenza u min. Fil-fatt li teċidejna ħna ħammorru. Grace ħat inżel u kol. Ħat inżel, ħat nizlu għamorru. Ġifiri li kellix li jmiss ħammorru jina Marku. Grace u ħammorru ħamlu għal. Inkomplu n-diskutu dan kollu fuq il-Facebook ta' l-Likrish. Importanti t-klikjaw like. Għalli se jkun nis ġodda li jkunu għadhom kif iklikjaw like li se jkollhom ċans jirbu. Nfakrukom ukoll fuq l-applikazzjonijiet għall-Likrish għasna diħa kif għal Dr. Mark ukoll. Nilqgħu l-applikazzjonijiet tagħkom dawk kollha li jixtiequ u jitħajru jidħlu għall-avventura bħal din tistgħu titlu fuq il-website tal-Likrish www.likrish.tv. Hemmhekk isibu fuq il-homepage fejn tikklikjaw biex tiddawnlowdjaw l-applikazzjoni għall-Likrish timlewha u tibgħatu lilna. Ipaw ma nax fadlikom aktar xtaraw, flikrish, kollox jista' jiġri. Dal waqt fuq Likrish. Daw l-erba' tiegħi qed inħossni vera bbonġjajt ma' Cassandra ħafna. Issa jom bidilt jiena, jom bidlet, jom bidilna tnejn qed nifmuk tal il-xulxin. Però vera każ, vera tinħossni li bbonġjajt magħha. Jekk tifhem l-emotions vera deep down tagħha, il-Cassandra ssir tħobba. Kenna bad vibe. Ħafna kenna bad vibe, imma l-fej, ta' fullu dajem il-ħazen jirranja, kenna good vibe, vera, issa forse ma konniex good vibe, fej konna 12 li aħna f'daqqa, imma t-tinsewx li l-ħazen dajem jirranja, il-ħazen jidderħaf niktar mit-tajjeb. Jina għatma kon daqsek bot mid-dar, għatma eġt ma daqsek nis, għatma ġraw li daqsek kaffarit f'daqqa f'ħajti, u ma nafx n-iġri. Gonna rise up and they fadal l-aħħar ftit momenti biex intkom tivvutaw
Tridu t-deċidu l-min t-ixtiqu trebħu minn dawn il-parteċipanti għalix il-ġimgħa d-dieħla jkun il-parteċipanti kollha hawnhekk. U xaħat minnom se jkun ir-rebieħ ta' Licorice the Berber Kingdom minn ġewwa l-Marokk. It-tim ta' Licorice kif għedtilkom qabel qed ifittex nies li huma interessati fil-qasam ta' produzzjoni, f'editing, produzzjoni, grafika, etc. Jekk intkom tixtiequ tagħmlu din l-esperjenza wara l-kwinti ta' dan il-programm, ibatunna email bis-CV tagħkom fuq info@licorice.tv. U hemmhekk inkun nistgħu nikkomunikaw magħkom u nikkontattjawkom lura. Tkompli l-avventura fl-akbar ir-rien ġewwa l-Afrika ta' fuq. U jridu b'xi mod jaslu lura. Cassandra, Frederick, Neil, Audrey u Davinja jibdew it-triq lura biex jiltaqgħu ma' sħabhom li baqgħu jistennewhom. Dawk it-tfal mqarbin fejn hu alfalfa? Ara li hija alfalfa ara fejnu. What you always wish for. Let me do mine. Big mama! Daw l-arbin, u bħal. Jaqbdu mi għaj. Jino di l-ħallawni bl-moksja. One for all. One for all and all for one! Ismu, għatini ċas ninzet. Wait! Fred, it's a man's no beat. Ah, probably an Indiana Jones at the hostel is now. And we make it. Hey, you guys. Aj, li nisan il-ba jimman di xej nbet. Xej, feja bomba, ħafna. Ekku, differenti, xaġa differenti. Dilma, kisa frizz. That was fun, but cool. Well done, guys, eh? You're well done. Jaslu ħdejn il-komplement ta' tim u jibdew it-triq kollha lura. Jaslu f'parti diffiċli u Davinja issiba jibsa biex titla minħabba żliq. You did it, babe. All right. Thank you, sir. Oh, I want the feeling that Moroccan had the idea. Għalik minn daħda vinja u għom sew.
Ħer għana biex naraw id-daw ta' xem, insomma, biex ma' sibx li xem, sbiri. Del-rata jkun diġa dalan. Esperienza oħra tal-ġen. Għawnek naħseb isbaħ mill-montagna. Ejwa, ġbabna ħafna għawek tal-ġen, 2000 metru taħt l-art. Esperienza sabiħa ħafna. Beh, das, tena da xeġu xie, boys. Wara aktar minn 8 sigħat fid-dlam taħt l-art. Guys, għadu d-dawl! Vera? Eħe! Għadu d-dawl! Issa jibqa d-dawl, sa' kemm nitilgħu. Fuck your silly light! Ejjt! Il-ħani la dinja. Taħos grizmej jaħtu xarqun. Il-partiċipanti iridu jitilgħu l-fuq madwar 5 pit tarġa biex jaslu tal-qċċata. Ħajjej. Tal-ġen, es, vera spenza. Tal-ġen, jiena li kienet challenge kbira xina l-eluq nibdaw, naqra klaustrofobik, imma l-bidu. Ma li għattu mbagħad vera. 2000 metru għandna l-bogħod li sfhem l-art. Challenge ta' vera. Vera ħa pjaċir, ħafna bil-bidu sal-aħħar. Biex titlieb, sa'? Esperjenza tal-ġen, ġbitna ħafna iktar mill-muntanja. Iva. Xtaqt li xi darba mmur caving. U rnexxiel immur fl-aħħar ma kont maqgħod ma bżart li ħammorru għax jinħsibt l-avventura waqfet. Ma llum kienet ġurnata vera tal-ġenja. Rnexxiel naw. Speċi ta'. Però notajt ħaġa ġnafa fuqi. Nippanikja jienu nisla. X'inhu tila? Jienu tila tlajt isni mhux jien se saqsihom. Jagħmlu din l-esperjenza kollha kemm huma verament ħaqhom proset għax żgur b'garanzija ma kienx faċli wieħed biss irid jimmaġina li jagħmel 8 sigħat magħluq ġo erin bħal dawk. L-aħħar diskussjoni forsi bejn il-parteċipanti. L-ikrix jiġbor il-grupp kollu kif tafu kien hemm 20 parteċipant tal-ikrix b'kollox, iżda sal-finali jagħmluha 10 biss. U l-ikrix ilaqqa l-grupp kollu biex jiddiskutu bil-kwiet u jirriflettu fuq din l-avventura kollha. Forsi spikka ħafna diskussjonijiet li kien hemm bejniethom. Imma kien hemm ukoll ħafna avventura u wieħed importanti li jpoġġi bil-qiegħda u jiddiskutu jirrifletti fuq dak kollu li jagħmlu ukoll bħala tim għax forsi huma mingħajr ma rrealizzaw. Insew li bdew bħala tim u jridu jispiċċaw bħala tim wieħed. Ħanara. Wara dawn il-ġimgħat kollha flimkien, il-parteċipanti jiddiskutu kif kienet ir-relazzjoni tagħhom bejniethom. Jiena menaw, jekk il-Kassandra offendejta b'xi ħaġa, li żgur naf li m'għamiltix biex noffendiha lanqas xejn. Minn issa xorta waħda ngħidilha, sorry Kassandra, jekk weġġajtek, però jiena nibqa' ngħidlek għal ġid tiegħek għamiltlek jekk. Biex tieħaf. Xej iktar. Il-bow tiegħi neħejtu ġejt inkellmek u tibqax tagħmel ġid tiegħi. Jina niskuża ruħi mal-grupp tiegħi talli ma kellux ħabba fija, bib konna mija nibqgħu, imma ma jiġix hekk li għal ġid tiegħi, mhux li għal ġid tiegħi li għal żgur, żgur żgur. Lilek bdejt inkellem, mhux il-pubbliku. U inti meta nitkellem miegħek dejjem. Inti tajdi il-pubbliku. Għal fejn dik għalsek interess. Issa, anke meta bdejna niġġieldu l-bira. Il-bira, il-pubbliku issa jsiru. Kemm inti lajt panik f'dan il-grupp. Ovvja, efemmi, mhux hekk ħad iġi. X'inhu? Hekk ħad iġi awtomatikament. Għalfejn inti għandek daqshekk interess jaħseb il-pubbliku fija meta jinek nitkellem miegħek. Qed inħabib tiegħek. Nbiddilt Edwin. Tistgħu tgħiduli fiex inbidilt jien jien ma nafx jien. Meta tinbidel persuna ma stax tikkal tgħidilha inti nbidilt flikel, inti nbidilt fek.
l-persona ftit zaħira l-hemm u ftit zaħira l-għaw tinbidel, imma tkun tgħix magħha 24 siegħa, tinduna l-inbidlek. U għax darba tawni li nuħsib l-ikel, lili ma jifilħonix. Qed tifissa wis li hawni skont trik. Il-ħin kollu semmi rilaksja moħħok. Ma nafx għalhekk tħossi. Għax orrajt, vera Kassandra, ditta bżilla xi ftit il-bira, ma nistax naqis l-mertu tagħha, ver, ditta bżilla xi ftit il-bira. Imma qabad dik innaqra ta' Edwin. Nifotti dinna kollox, l-istajna nitkellmu wara. Minn Derek raħ. Le, Kassandra Derek kien qabad. Jiena nixtieq li speċi kull min jibda jitkellem kulħadd jibda jiġi kkalkulat. Mhux hemm min jiġi kkalkulat ħafna hemm min jiġi kkalkulat żiro. Issa pereżempju fuq Frederick. Li ma naqbilx ftit minn raħ wis jiddefend il-Kassandra. Però dawn l-erba' tiegħi qed inħossni vera bbonjajt ma' Kassandra ħafna. Issa jom bdilt jiena, jom bidlet jom bdilna tnejn qed nifhmuk tal-il xulxin. Però vera każ, vera tinħossni li bbonjajt magħha. Jekk tifhem l-emotions vera deep down tagħha, il-Kassandra ssir tħobba. Kelli x'ngħid ħafna ma' Neil. Alright Neil. L-hom il-ġurnata tipo. Aħna ħafna rajt jiena nħossni issa li telqu ċertu nies jiena tinħossni qiegħda tajba ħafna. Jiena meta kelli problemi ma' Charlene għattilha. Meta kelli problemi ma' Neil għattomlu. Ma kelli problemi ma' ħadd aktar, imma l-affarijiet jiġru qegħdin ħafna nies hawnhekk impossibbli biex ma jinqalax clash bej persuna oħra. Il-bieraħ biex nibdew jgħidu lin-nies. Et naraw il-propja ni, et naraw il-vera ni, ta' faċna sa' maħad ma ta' neċan si sir jafni sew. Ma sa' sajnik domanda. Bella sa' sajnik domanda. Għani spiċa ija, għorri. Ok, li fi prezenza ta' ħatti, għor forsi kon differenti. Le. Jena sa' sejtek. Le. Spiega xi ħaġa zaħir. Istana jena sa' sejtek. Għatlek ta' metti li intom it-tnejn, wahidkom iqtajtu għalikom. Iba, ħanajdlek, ħanajġgħal, bieħtini ċas, smini konkludi bis. Jena skużajt ma'kom, iktar minn darba, kulħadd għandu l-kartu tiegħu. Iġifieri anke dak il-bniedem li laba tal-kwiet, anke dak il-bniedem li laba tal-kwiet, għalija bniedem li laba tal-kwiet, li laba wisq sejf biex ħadd ma jattakkaħ, provajt nagħmel llum daqsxejn jiena noqgħod daqsxejn lura ħallikom titkellmu, imma awtomatikament għax bijiem m'għandix il-karattru tek, jiena noħroġ nitkellem. Kenna bad vibe, ħafna kenna bad vibe, imma l-fejn tafu li dejjem il-ħażen jirrenja, kenna good vibe. Vera, issa forsi ma konniex good vibe fejn konna 12 li aħna f'daqqa, imma tinsewx li l-ħażen dejjem jirrenja, il-ħażen jidherħaf niktar mit-tajjeb. Jien qatt ma kont daqshekk bott mid-dar, qatt ma għejt ma daqshekk nies, qatt ma ġraw li daqshekk affarijiet f'daqqa f'ħajti u ma nafx xi jiġri. Ma dawx jaħdina tantik. U mhux qed ittini pariri ħżien, anzi mnalla kontu inti u di. Gonna rise up and they Nistgħukom titlu fuq il-Facebook tal-Ikrex tikklikjaw like għaliex dawk in-iskola ġodda li se jkun qegħdin jitlu jitklikjaw like dawn iż-żewġ programmi li jmissu se jkollhom ċans jirbħu bosta rigali magħna. Nirringrazzjawkom ħafna tas-support kollu, speċjalment lill-advertisers kollha ta' dan il-programm li jagħmlu din l-avventura possibbli. Fosthom nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lill-Bata Azraben, Label C għall-ħwejġ tiegħi, Inglod Studio Adwifer, Vaska sal-ġelleria, Dermalogica l-kura ta' wiċċi, Hair Design għal-xari, Denis Minarċisju sal-makeup i-prodotti Inglod u Poxpoz għal-grooming ta' bugs. Infakkarkom li minnaw ftit minuti oħra ser jingħalaq il-televoting, dan ifisser li jilku l-aħħar ċansakom biex intkom tivvutaw għaliex il-ġimgħa d-dieħla ser trebħu il-partecipant li ħaqu jirbaħ jew ħaqha tirbaħ din l-edizzjoni ta' Licorice. Ipaw maħna liex kollox jista' jiġi fl-Ikrex sal-aħħar minuta. L-avventura tal-Ikrex tiġi fit-tmiem hawn. Il-ġimgħa d-dieħla il-parteċipanti jaqbdu triq lura lejn Malta u jerġgħu jiltaqgħu mal-familjari wara dan iż-żmien kollu bla kuntatt. Għandi The Malta Independent on Sunday, grazzi tal-li supportjajtuna matul din l-iskeda kolla u l-artikli verament interessanti
Il-ġimgħa wara l-oħra intkom bdejtu tikbu fuq il-programm tagħna u nittama li fl-aħħar ġimgħa l-aħħar ħadd ukoll minsiru nafu min se jkun ir-rebbieħ li ħajkun qed jiffiċerja wkoll fil-gazzetta. Nirringrazzjaw ukoll lil Gwida u lit-TV Guide kif ukoll il-www.myimpressions.tv. Dejja għandi il-trofi ta' Licorice u xi ħadd mill-parteċipanti se jkun qed jieħu lura d-dar miegħu. Il-trofi ta' Licorice li issa ilu magħna għal dawn l-aħħar 8 snin u minn hawnhekk uffiċjalment jiena nagħlaq it-televoting jiġifieri daw kollha li jivvutaw issa jistgħu jiefu għaliex it-televoting uffiċjalment se jingħalaq. Il-riżultati ovvjament se jitħabru il-ġimgħa d-dieħla. F'programm speċjali ngħidilkom nagħu ftit ieħor dwar dan il-programm. Imma jiena mill-ewwel imur ħdejn l-opinjonisti tagħna għaliex nixtieq minn hawnhekk nirringrazzjakom tal-li għamiltu din l-iskeda magħna fil-programm u biex talqu sensiela tal-ikrix. Mista sija sempliċi. Mhux lil min tippreferu. Il-min taħsbu li se jirbaħa l-edizzjoni tal-ikrix din is-sena? Edwin. Edwin. Ħajerba. Kif le, aħna mhux hekk għandna. Le, aħna għandna Kassandra ħadd jirbaħ. Le. Isma' bħal Kassandra tagħmel ta' ġifieri. Bħal Kassandra. Jiena ngħid li Edwin ħajerba. Min taħseb li se jirbaħ? Kif żvolġew l-affarijiet hemm ċans naħseb li toħda Kassandra. Kassandra jew Frederick. Jew Frederick, eh. Min taħsbu li ħaqqu jirbaħ din l-edizzjoni tal-ik? Frederick, jiena ngħid Frederick. Jiena nibqa' ngħid Edwin, xorta nibqa' ngħid Edwin. Mela bejn Edwin u Frederick iskom l-opinjoni tagħkom qed jirriflettu. Edwin. Dak li fil-bidu kien wedding. Għaliex rajt l-aħħar wieħed tiegħu. Fil-fatt inti l-ewwel hekk għatlet li rrid nara llum. Eħe. Isu illu program tal-lum. Ovvjament. Kemm jaffettwaw ċertu affarijiet. Tinsewx li intkom ukoll għandkom parti minn din id-deċiżjoni tal-rebbieħa tal-ikrix il-vot tagħkom ovvjament ikun vot personali mhux honor. U kollox għan iskopru l-ġimgħa d-dieħla. L-aħħar ħaġa, Mark, ma' min tagħmel l-avventura, kieku kellek tażel lil xi ħadd u neħduk magħna l-avventura min tażel minnha. Nista' nieħu tfajlit kollha x'hemm hemm malaf issa. Le ħarħa ngħid sena xina Mark f'temna. Jiġi Mark miegħek nieħdu tfajlit kollha immorru holiday b'xejn il-Bahama. Skuż imbagħad niddeċidu waħda minnhom għax naħseb ħajja rek. Għax ma nafx hemm min kollha għandhom. Kolla għandhom il-kulur tagħhom, il-karattru sabiħ tagħhom. Le, ma di importanti, ma nafu xu. Kolla nażel Robina. Il-Kassandra. Le, fis-serja ta' koll. Inti tagħmel li titkellem ma' Kassandra. Għaliex bomba, għaliex bomba di. Letna u l-veżu. Immaġina l-inna tnej flimkien. Letna u l-veżu. Ma sirrit nimmaġina. It would be exciting. Volkan. Nixtieq narakom, nixtieq. Wara sija naraw xi ġri. Mark, min tażel? Jien naħseb nażel ir-ritjen. Interessanti, interessanti għandkom it-telespettaturi kieku l-min tażlu biex tagħmlu. Dan kulħadd. Ejja, persuna waħda għażel li persuna waħda, ħalli tkun feru ma' kulħadd. Jiena naħseb nażel lil Davinja. Tażel Davinja naħseb nażel. Interessanti. Mela, grazzi minn qalbi tal-li kontu magħna u nittama li nerġgħu nintaqgħu magħkom. U nisperu tkun qed nissegwu l-finali tal-ġimgħa d-dieħla. U fissem l-opinjonisti jekk ippermettili naħseb tajjeb li aħna nirringrazzjaw il-Licorice, nirringrazzjaw il-producer Warren ukoll tax-xogħol vera siwi u professjonali li tagħmel. Tal-avventura u tax-xogħol kollu ovvjament li jsir. Suġġeriment. Riċerka kollu. Eżatt, suġġeriment. Ibgħatu l-opinjonisti avventura jkun hemm ir-review tal-protagonisti hawnhekk. Għajt, isma, għajt, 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 darba għajt, li bil-posta. Għajt, għajt, temna. Mela, grazzi lilkom it-telespettaturi. Waslet il-finali, għaddew 14 il-ġimgħa. Il-ġimgħa d-dieħla l-aħħar programm tal-Ikrix. Fl-studio żawek se jkollna l-parteċipanti kollha, mhux il-parteċipanti biss. Dan l-istudio se jiġi trasformat f'aktar minn studio wieħed, jiġifieri din se tkun esperiment għall-Ikrix l-ewwel darba nagħlqu il-programm finali kbir, ħajkun hawn ukoll familjari tal-parteċipanti biex niċċelebraw ir-rebbieħ tal-Ikrix għal din is-sena. Grazzi imur għal kru kollu tal-Ikrix, speċjalment il-kru kollu li kien barra minn Malta. Il-kru ukoll li kien hawn Malta jaħdem
Il-kru kollu għawek fil-studios, grazzi minn qalbi għamlu program verament tajjeb. Il-kru kollu li jarma settijiet, kulħat, l-sponsors, advertisers, imma nispiċċa billi ngħid grazzi lilkom. Għax intkom il-telespettaturi tagħmlu dan il-programm possibbli li kieku intkom ma segwuniex dan il-programm ma jistax isir. Grazzi minn qalbi nittama lil-ġimgħa d-dieħla tkomplu u segwu l-aħħar puntata tal-Ikris. Ciao.